Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Sister Teresa nsellimlek u nilqek għal programm ieħor Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tkellimna. Insejħu fostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Ngħidu din it-talba sabiħa semmija flimkien. U Alla tiegħi, irrid inqiegħed it-tama tiegħi fik biss. La darba inti tista' kollox ħajogħġbok nissel fruħi din il-virtu li nixtieq. U sabiex nikseb din il-grazzja mill-ħniena blaqis tiegħek irrid intenni sikwiet. U Ġesu ta' qalb ħelwa u umli, għamel lil qalbi bħal dik tiegħek. Semmija nkomplu fejn ħallejna l-aħħar darba qegħdin naqraw mill-ktieb sabiħ Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tkellimna li jiġbor fih ħsibijiet qaddisa li kienet tenniet fl-aħħar 6 xhur ta' ħajjitha minn April sa Settembru. Konna wasalna fil-5 ta' Ġunju, hawn insibuha lil qaddisa tagħna tajt lill-oħta Pauline: Madre, rajt li inti tħobbni bimħabba mhux egoista. Tajjeb, jekk jien naf sewwa li inti l-om tiegħi, inti qed tkun taf il-qudiem li jiena bintek iċkejkna. Kemm inħobbok. Din il-qaddisa kienet tħobb lill-ħuta kollha, ma b'mod speċjali l-oħta Pauline, ġifiera kienet isa omma. Hin minnhom Tereżin tgħid lill-oħta Pauline: Erġajt rajt mill-ġdid dak li ktibt dwar Giovanna d'Arco għax ġie Sur Teris kienet kitbet bħala dram fuq il-ħajja ta' Giovanna d'Arco, kitbitu fl-ewwel ta' Jannar 1895 u jien fissa ħadmet fih il-parti ta' Giovanna d'Arco waqt li n-novizzi tagħha ħadu sem fid-dram ukoll. U qed tgħid hemm tista' tara kif naħsibha dwar il-mewt toħt. Is-sentimenti tiegħi u rejthom biċ-ċar jien nikteb u dan lilek oġbok. Iżda la taħsibx li jiena niġbaħ lil Giovanna d'Arco. Meta għal xi waqt bdiet tibża, bdiet qatta xara, jien le, minix qiegħda nqatta il-ftit ċar li għandi qaltilha. Teris tgħid lill-oħta Pauline mument minnu: Madre, int kont li ħejjejtni għall-ewwel tqarbina tiftakar, issa ħejjini għall-mewt. U tkompli: jekk f'xi għodwa issibuni mejta la titniktux, dan ikun ifisser li Alla il-Missier twajjeb ikun ġie jeħodni. Bla dubju hija grazzja kbira li tirċievi s-sagramenti tal-aħħar. Imma meta Alla ma jħallix dan jiġri, xorta waħda hija ħaġa tajba. Kollox huwa grazzja. Fis-6 ta' Ġunju tgħidilna din Tereżina: Inrodlok ħajr, tgħid lill-oħta, talli tlabt biex jagħtuni biċċa biss mill-ostja mqazza, kelli nitħabat imqar biex nibla dik il-biċċa. Imma kemm kont ħinja li kelli lil Alla f'qalbi. Bkejt bħal fil-jum tal-ewwel tqarbina. Kompli tgħidilha: meta ġie l-konfessur,
Qedlu bit-tentazzjonijiet tiegħi kontra l-fidi, għalli toqgħodx iżżomm dawn il-ħsibijiet huma ta' periklu kbir. Ma hemmx wisq faraġġ li toqgħod tisma' dan il-kliem għalli, iżda lili ma ħawwadniex. La titnikkiċ minix sejra nkisser din ir-ras żejra tiegħi billi noqgħod nitturmenta lili nnifsi. Konfessur qalli wkoll, inti rassenjata li tmut u jien weġibtu, jien ma neħtieġ rassenjazzjoni ħlif biex ngħix, quddiem il-mewt huwa għena biss dak li nġarrab. Pauline tgħidilna, waqt li kienet taħseb fina qalt li tassew li ma nafx kif ser nġib ruħi jiena mmut b'dana kollu kemm nixtieq li noħroġ bl-unuri kollha. Iżda nemmen li dan ma jista' jiġini minn ħadd, minnu irid jiġi fih f'Ġesur rid nafda. Fit-tfuliti joħd, il-ġrajiet kbar ta' ħajti kienu jidruli bħala muntanja li ma jistgħux jinqabżu. Meta kont nara li l-bniet żgħar jersqu għall-ewwel tqarbina, kont ngħid lili nnifsi, jien kemm se ndum biex nirċievi l-ewwel tqarbina tiegħi. Bat il-qudiem għedt, kemm se ndum biex nidħol fil-Karmelu? Waktar il-qudiem, u meta se nieħu l-libsa reliġjuża? U meta se nagħmel il-professjoni tiegħi? Mallum qiegħda nistaqsi fuq mewti. Qedtilha tgħidilna Pauline, se noħodlok ritratt sabiex noġob lill-Madre Superjura. Dibismet bħarsa Terezina li fiha x'tifhem. Weġbitni, u għajt li huwa għalik. U qalet biċċa minn storja, riħ ħafif ta' tramuntana. Iqa futom foħx, mhux għalija, imma għal sieħbi li m'għandux ġlek. U Pauline tgħid b'dan il-kliem fakretni fi storja ħelwa li l-papa kien iħobb jgħidilna użata fuq tajjeb għax issieħeb li der hekk mimli mħabba kien qiegħed jitlob dak li talab għalih. Isimha Pauline se tgħidilna hawn. Minħabba l-biża li tħossha titqażżes ma jednilix li l-għasel kien dak li kienet qiegħda tixrob tal-bebbux. Immin tebħed b'dan, waqt li bdiet titħaq bil-biża tagħna qaltli u x'jimporta li nieħu l-għasel tal-bebbux sakemm ma nistax nara runhom. Issa mela qed niekol il-bebbux l-istess bħal papri. Il-bieraħ kont qiegħda nilagħba ta' għama u kont qiegħda niekol il-bajt nej. U din Terezina jekk toħroġ minn fomma dan il-kliem. Pauline qaltilha, jiena nħobbok ħafna, tassew ħafna u ħafna. Kienet tħobba wisq lil Pauline. U jien qedtilha tgħid Pauline, l-anġli se jerfgħuk biex ma taħbaġ ma xi ġebla riġlek. U din hekk tafu li hija minn Salm 91 li jgħid għax l-anġli tiegħu jibatlek u jħarsuk fi traqatek kollha. Fuq idejhom jerfgħuk li ma taħbaġ ma xi ġebla riġlek. U Teres wieġibitni, dak huwa tajjeb proprju issa imma aktar il-qudiem wara mewti mhux sa nitfixkel żgur. Pauline tkompli tgħidilna. Wara żjara tat-tabib De Cornier, għax dan it-tabib kien jaqdihom fil-Monasteru tal-Iżjej għal 30 sena sħaħ mill-1886 sal-1920 u għalhekk ħassib tas-Suor Therese fil-marda tagħha kollha. U dan saba ftit aħjar minn qabel. U Pauline qalet qedtilha tħossok minn iktar sabek aħjar iweġbitni, le, bil-Evanġelu ħaddin is-silta li tgħid qatt taraw lil bin il-bniedem bil-qiegħda ġej fuq isħab tas-sema. U jien weġibtu
Meta mulej? U fil-paġna ta' qabel rajt illum stess. Kienet persuna zissemmija li tħobb taqra l-Vanġelu u ċerti sentenzje kienet tużom fil-ħin li tiġi bżonnhom. Min dan kollu tajt nitgħallem li ma għandi nitħawwad b'xejn, la għandi nixtieq li ngħix u lanqas li mmut. Polin tajt imbagħad, wara ftit tal-ħin qalt li b'dana kollu nixtieq li nitlaq. Hekk qedtilha lill-Verġni Mbirka u hi tista' tagħmel dak li joġobha bix-xewqa żgħira tiegħi. Kien is-7 ta' Ġunju tirrakkunta Pauline. Kien il-ħadd. Kienet qiegħda tistrieħ fuq bank bil-qiegħda ma' ġenbi fiċ-ċimiterju tal-monasteru. Wara ftit qiegħdet rasa bil-ħlewwa fuq qalbi waqt li bdiet kanta bil-ħen baxx. Jien ninsik madri għażiża tiegħi uħti, le, qatt ma ninsik. Dawn huma xi versi minn xi kantek li kien jeżisti fi żmienha li jisimha ma ninsik qatt. Pauline tkompli. Waqt li jenta tinżel il-ftit taraġġ li jieħu għal-ġnien, rat tiġiġa żgħira, din Terezina bajda, taħt siġra, qiegħda tħares il-fliles tagħha taħt ġwenħajha. Ta' xi wħud minnhom kienet tidher biss rashom minn taħt il-ġwiena. Teris waqfet tħares lejhom imħasba. Meta biltilha sinjal biex nidħlu ġewwa, rajtilha għajnejha mimlija dmuዕ u għedtilha qiegħda tibki. Qiegħdet ida fuq għajnejha u bdiet tikbi aktar minn qabel waqt li qalt li issa ma nistax infissillek għaliex ninsab wisq imqanqla minn ġewwa. Fil-għaxija mbagħad tgħidilna Pauline, meta kienet fiċ-ċella tagħha bixra tas-sema fuq wiċċha qalt li oħt. Bkejt meta bdejt naħseb kif il-mulej ħadin it-tixbija sabiex jagħmel li nifmu il-ħlewwa tiegħu magħna. Tinsab din is-sentenza San Mattew, kapitlu 23, meta Ġesu jgħid Ġerusalem, Ġerusalem, kemm il-darba rid niġbor lil uliedek bħalma l-qroqqa tiġbor il-flieles taħt ġwenħajha u int ma ridx. Araw l-ħsibiet tal-mulej dejjem ġamoħħa din il-qaddisa. U tajt f'ħajti kollha hekk mexa miegħi il-mulej, ħbieni għal kollox taħt ġwenħajh. Ftit tal-ħin ilu meta kont se nħallik kont qiegħda nibki jiena u tila t-taraġġ. Ma stajtx nieqaf u kelli naġġel lejn iċ-ċella. Qalbi kienet qiegħda tfur bl-imħabba u l-gratitudni. Kemm qed tallimna semmija u intu jien xi mħabba u gratitudni għandna għal mod kif jimxi magħna dalli mgħallem maħbub tagħna Ġesu. Insibu hekk xi vrus bħal dawn mill-Vanġelu li jolqtuna jaħbina taħt ġwenħajh. U nagħmlu bħal din il-qaddisa f'xi mumenti tal-ħajja tagħna niftakru fihom u jimlewna verament bil-kuraġġ. Teris qed tgħid, oħt, kien 10 snin ilu bħallum meta l-papà tani dan il-fjur żgħir abjad wara li kellimtu għall-ewwel darba dwar il-vokazzjoni tiegħi. Konna semmejnija tiftakru fi skedi li għaddew, Teris kienet kelmet lill-missiera dwar il-vokazzjoni tagħha għal Karmelu Terezjan f'jum lajt il-50 tas-sena 1887. Bat Terezin u rrid dan il-fjur ċkejken lill-uħta Pauline. U komplet tgħidilha għażiża Pauline li kieku ma rabbejtniex tajjeb ħafna żgur li kont tara ħwejjeġ korroħ. Kieku ma kontx se nibki llum meta rajt it-tiġiġa żgħira bajda.
Fit-8 ta' Ġunju, Terezin tirrakkonta lil dawk ta' madwara, intom kollha dal-waqt tiġu miegħi, ma ddumux wisq. Kif taraw. Imbagħad lil Swor Marija ta' Trinità li hija waħda min-novizzi li talbita tiftakar fiha fis-sema qaltilha. Sa issa int ma rajtx li fil-qoxra ta' barra dal-waqt tara l-fellus ċkejken joħroġ għax kienet sa titlaq lejn is-sema u ġveru. Kont qiegħda ngħidilha tajt Polin li hawn fuq l-art ma kelli ebda rifda ġifieri interess. Qalt li, iżgur li għandek, iva għandek rifda. Għandek lili, weġbita Terezina. U Polin tgħid f'mument minnu konna qegħdin ngħidula kif il-mart fit-tul jgħajjel l-infermieri hekk li l-morda infushom ibatu bosta meta jintebħu b'dan. U wieġbet Terezina. Jien nixtieq nibqa' hekk sal-aħħar nifs ta' ħajja twila ħafna. Nasal biex nixtieq li nittieħed bl-influenza jekk dan jogħġob lil Alla. Fit-9 ta' Ġunju Therese tgħid fl-Evanġelu hemm miktub li l-mulej jiġi bħal ħalliel. Edha fil-Vanġelu din is-sentenza ara kemm kienet mitħla tal-kelma tal-Alla. Il-ħin kollu tirrepeti versi mill-Vanġelu. Tgħid dal-ħalliel li ġej jisraqni biħlewwa kbira u kemm nixtieq ngħinu lil dan il-ħalliel qalet. Ġifieri kemm nixtieq ngħinu ħalli jfittex joħodni jisraqni u joħodni miegħu is-sema. L-għada qalet, u kemm jiena ħini għallum. Staqsejta forsi it-tiġrib għadda, uħta ridet tajt dwar it-tiġrib kontra l-fidi. Uħta qaltila le, imma qisu ġie mwaqqaf għal-ftit, isrib korroħ, mhux qegħdin itseksku f'widnejja. Bliema paċi nħallihom jgħidu madwari li ninsab sejra għall-aħjar qiegħda tgħid Terezin. Il-ġimgħa li għaddiet kont indur l-hawn u lin fuq saqajja u xi wħud qalu li kont marida ħafna. F'din il-ġimgħa lanqas biss nista' nqum ninsab mifnija u qegħdin jgħidu li miexja lejn il-fejqan. Imma xi jfisser dan kollu qaltilha uħti. Staqsejta tgħid Polin, tittama li tmud dal-waqt minkejja kollox? Iva, nittama li nitlaq dal-waqt. Żgur li minix sejra għall-aħjar. Ġembi qed juġani ħafna. Dana kollu dejjem nibqa' ngħid li jekk Alla jfejjaqni minix sejra ma nibqax ħinja. Oħta Mari qaltilha li ma niketa tinġarbu meta tħallina. U hi weġbita, le, għattara, tkun bħal xita ta' wart li nitfa' minn hemm fuq u fil-fatt għadha donna ħajja fostna llum mhux veru. Qed narawha titfa' xita verament ta' wart din il-qaddisa anke bl-istess kliem mhux veru eżis semmija li qegħdin nitalmu minnha. U tkompli. Jien ma nibżax mill-ħalliel, tinsewx il-ħalliel huwa Ġesu. Qiegħda narah ġej mill-bogħod u nieħu ħsieb li ma najjatx, ajjud, hawn ħalliel, bil-maqlub najjatlu ngħidlu, hawn jien israqni. Battajt qisni tifel ċkejken fl-istazzjon tal-ferrovija li jkun qed jistenna lil papa u l-mama jqeduh fil-ferrovija. Imma jaħasra huma ma jiġux u l-ferrovija titlaq. Ma ġara xejn. Hemm ferrovija oħra. U minix sejra nitlifhom kollha dawn il-ferroviji, trid tgħid jiġifieri xi mument minnhom iva l-mulej żgur isejjaħli u joħodni miegħu is-sema.
Kien l-10 ta' Ġunju. Pauline tgħid bdiet tidher ġejja l-aħjar u jinfisha staġbed b'dan. Kien jeħtieġilha tirbaħ lilha nfisha biex ma tidirx imnikta, ġifieri li ġejja l-aħjar. U qalet, il-Verġni Mbirka dejjem waslet tajjeb il-messaġġi tiegħi għal darb'oħra ħanatija messaġġi oħrajn. Ta' sikwit ngħidilha, għejdlu li qatt ma għandu joqgħod jitħabat minħabba fija. U dan huwa xi vers minn ħafna poeżiji li jistess kitbet, Tereżina kitbet ħafna poeżiji sbieħ, forsi l-qudiem ikollna ċans anki naqraw xi waħda minnhom. U tajtu tassew li sama dan, u tassew li hekk qiegħed jimxi miegħi dan il-mulej, ma nista' nifhem xejn aktar dwar il-marda tiegħi. Hawn nara, ninsab sejra għall-aħjar, b'dana kollu, jien nintelaq f'idejh u ninsab ħinja xorta waħda. X'kien isir minni? Li kieku ma rawwimx fija t-tama li dal-waqt immut. Kemm kont nibqa' mqarqa, ma le, xejn minn dan, għax jiena ferħana għal kollox b'dak li jagħmel Alla, nixtieq biss li sseħħ ir-rieda tiegħu. Ir-rieda tiegħu eżis semmija, ħin kollu semmija. U jekk ma nitalmu xejn minn dak kollu li qed naqraw, nitalmu din ta' li nħallu kollox f'idejh, ninaqdu u nitwaħdu mar-rieda qaddisa t'Alla. Fil-11 ta' Ġunju qabdet u xeħtet xi fjuri lejn l-istatwa ta' San Giuseppe li kien hemm fil-ġnien lejn l-aħħar tal-mogħdija tas-siġar tal-qastan waqt li bleħen ħlejju ta' tifla żgħira qalet ħudhom. U Pauline tgħid staqsejta għaliex qiegħda titfa' l-fjuri lil San Giuseppe biex tikseb xi grazzja speċjali. Le, qiegħda nitfagħhom biex nagħtih gost. Qatt ma rrid nagħti xi ħaġa jien biex nirċievi lura. Komplettajt. Minix nitlef rasi fuq dak li qiegħda nikteb dwar il-ħajja żgħira tiegħi, b'hemmhekk qed tajt tal-manuskritti li kienet imqabda tikteb u ġvera li fil-fatt rajna fl-iskedi li għaddew. Qed tajt qisni qiegħda nuża lenza tas-sajt. Nikteb dak kollu li jiġini f'xifer il-pinna. Kien 12 ta' Ġunju meta qalet isommu biex jemmnu li jiena marida daqskemm jien. Għalhekk dan jagħmilha ħaġa aktar jibsa li nibqa' bla tqarbin u bla uffiċċju divin. Dana kollu huwa aħjar li ħadd ma joqgħod isewwed qalbu minħabba fija. Kont qiegħda nsofri bosta u tlabt lill-Verġni Mbirka sabiex tara kif tieħu ħsieb ta' kollox. Ħalli l-oħrajn ma jkollhomx għalfejn nibatu minħabba fija. U hi bil-ħewwa kollha semet it-talba tiegħi. Tereżina tajt, ngħid għalija, xi jgħod li l-oħrajn jaħsbu jew jgħidu ħaġa jew wara. Ma narax għaliex għandi nitħawwad b'dan. Issa l-għada kien il-jum tal-ewwel tqarbina fil-parroċċa ta' San Jacques fl-Iżjed. Qalt li tajt Pauline, għada mhux se nitqarben u għad kbir ta' bniet kejkinin se jirċievu lil Alla. Dan xedidu wkoll anke Mari oħta. Meta tkellmet dwar kif Madre Gonzaga, skont tradizzjoni ta' qima miż-żminijiet ta' qabel, kienet tibża tħalli li s-sorijiet jitqarbnu kuljum. U fit-13 ta' Ġunju, Pauline tajt, waqt li konna fil-ġnien qalt li qiegħda niftakar. F'biċċa drab stirata, fit-tilar, lesta biex tiġi rrakmata, imma ħadd ma jidher biex jirrakma.
nistenna u nistenna, kollu għal xej, b'dana kollu, ma hemmx wis x'nistaġeb b'dan, la darba tfal żgħar lanqas jafu xi jkunu jridu. Edha ngħid dan uħt, għax qed niftakar f'Ġesu ċkejken u innifsu stirani isimgħuha ta' fuq it-tilar ta' tbatija sabiex jieħu gost joqgħod jirrakmani. Imbagħad jillaxkani biex jitla s-sema u jurihom il-biċċa xogħol sabiħa li jkun ħadem fija. X'ħsibiet qaddisa qed lissen. Imbagħad kompliet eżis ħuti. Kull xħin inkellimkom bil-ħallil ma nkunx qiegħda naħseb f'Ġesu ċkejken ta' imma falla il-kbir u l-qaddis. Nifqu hawn illum Eżu semmija, jien nixtieq insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi magħkom. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel, I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years?